Il-ħadd li ġej il-Partit Laburista se jorganizza attività politika bis-sem tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. L-attività se ssir fiċ-Ċentru Laburista tal-Fgura u se tibda għal-ħabta tal-10:30 ta' filgħodu. Din l-attività hija l-ewwel waħda li se tkun qed issir propju wara il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista li ġiet organizzata fuq jumej fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet bit-tema Fiduċja f'pajjiżna. Tkellimna mal-President tal-Partit Laburista Ramon Attard li ddeskrivit din l-attività bħala okkażjoni biex inkomplu nifhmu il-viżjoni li għandu il-Prim Ministru Robert Abela għal pajjiżna. L-attività ta' nhar il-ħadd hija okkażjoni oħra sabiex inkomplu naraw il-viżjoni tal-Prim Ministru, il-viżjoni tal-Partit Laburista li toffri aktar fiduċja u aktar stabilità f'pajjiżna. Imma aktar minn hekk ukoll l-okkażjoni tal-ħadd hija okkażjoni sabiex niltaqgħu lkoll flimkien, okkażjoni li fiha nuru s-sabiħ tal-attiviżmu politiku wara li kien hemm nuqqas minħabba l-avvenimenti li ġraw tal-COVID u fuq kollox flimkien nuru kemm l-attiviżmu jista' iwassal sabiex flimkien naħdmu għal politika aħjar f'dan il-pajjiż.